Simon Busuttil qal li l-budget huwa kosmetiku. Iżda kieku kien Prim Ministru, x'budget kien ikollna, x'riżultati konna niksbu. B'Simon Busuttil kien ikollna tkabbir ekonomiku medjokri. Fil-pjan li kien ippubblika fil-kampanja elettorali tal-2013, Simon Busuttil kien bassar li fl-2013 bit-tmexxija tiegħu il-ġid nazzjonali kien jikber bi 2.3%. Taħt din l-amministrazzjoni kellna tkabbir ta' 4.5%. Fl-2014 Simon bassar tkabbir ta' 2.4%. Dan il-gvern ra tkabbir ta' 3.5%. Fl-2015 Simon bassar tkabbir ta' 2.8%. Dan il-gvern ra tkabbir ta' 6.2%. Fi 3 snin u bassar tkabbir ta' 7.5%. Taħt dan il-gvern kien hemm tkabbir ta' 14.2%. Jiġifieri id-doppju ta' dak li wiegħed Simon Busuttil. Ġid nazzjonali baxx. Simon Busuttil fil-pjan tiegħu bassar li fl-2016 il-ġid nazzjonali jkun ilaħħaq 8.1 biljun euro. Dak il-livell intlaħaq sentejn qabel taħt Gvern Laburista. Il-ġid nazzjonali issa huwa ta' 1.2 biljun euro aktar milli qal li kien jikseb Simon Busuttil. Rata ta' impjiegi. Simon Busuttil kien parti minn amministrazzjoni li bħala mira kella li sal-2020 ir-rata tal-impjiegi f'pajjiżna tkun laħqet 62.9%. Dik il-mira intlaħqet fl-ewwel sena ta' Gvern Laburista u telet għal 70%. Diġà intlaħqet il-mira ta' 68%. Pis ta' dejn nazzjonali akbar. Simon Busuttil bassar li taħt it-tmexxija tiegħu sal-2016 id-dejn nazzjonali ikun 64% tal-prodott domestiku gross. Dan il-gvern se jilħaq il-mira ta' 62.6%.